It-tnejn il-Prim Ministru Joseph Muscat se jibda tur marbut mal-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Dan propju ġimma wara li pajjiżna nieda l-attività viżwali tal-Presidenza u ħabbar ukoll il-prijoritajiet b'mod uffiċjali. Issa li baqa' biss ftit iktar minn xahar għall-Presidenza it-tħejjijiet isiru iktar intensivi u laqgħat politiċi jibdew ma jaqtaw xejn saħansitra fuq livell ta' mexxejja. U għalhekk li l-Prim Ministru jibda jżur 7 pajjiżi f'4 ijiem fejn kollox jibda biżjara f'Pariġi fejn se jiltaqa' mal-President Franċiż François Hollande. Il-Prim Ministru Muscat se jkun qed jiltaqa' wkoll mal-Kanċillier tal-Ġermanja Angela Merkel biex bekk se jkun mar fit-tnejn mill-iktar bliet kapitali influenti fl-Ewropa u żewġ pajjiżi li din is-sena se jkunu qed jaffaċċjaw elezzjoni li mhux biss timpatta l-pajjiż partikolari iżda anki l-ġejjieni tal-Unjoni Ewropea. Fl-Irlanda l-Prim Ministru se jiltaqa' mal-Prim Ministru Enda Kenny li ilu l-mexxi l-pajjiż mill-2011. Joseph Muscat għandu wkoll laqgħa skedata fl-Estonja fejn il-Prim Ministru Taavi Rõivas tilef vot ta' fiduċja aktar kmieni dan ix-xahar bil-President tal-pajjiż jitlob lil partit taċ-ċentru mmexxi minn Juri Ratas imexxi il-Gvern. Biex imbagħad fil-Polonja se ssir laqgħa bejn Joseph Muscat u l-Prim Ministru Beata Szydło u fid-Danimarka Muscat ikollu taħdidiet mal-Prim Ministru Lars Løkke Rasmussen. Fl-Ungerija se ssir laqgħa mal-President Viktor Orbán. Kull laqgħa minn dawn se jkollha sfondi differenti skont il-pajjiż u r-realtajiet li qed jaffaċċja bħalissa biex xogħol tal-Prim Ministru jkun dak li jiddiskuti l-prijoritajiet tal-Presidenza Maltija u jiġbed lejhom iktar appoġġ. Dan biex meta l-Presidenza tibda fi ftit ġimgħat tassew tkun waħda effettiva u li tħalli riżultati konkreti fil-qafas li llum jippermetti l-mod kif taħdem l-Unjoni Ewropea. Fost it-temi diskussi se jkun hemm ukoll il-ġejjieni tal-Unjoni Ewropea, anki fid-dawl tas-Summit ta' Bratislava li sar ftit tal-ġimgħat ilu. B'summit ieħor se jsegwi f'pajjiżna fi frar li ġej li wkoll mistenni jkun tema ewlenija. L-ekonomija Ewropea u l-konflitti fis-Sirja u l-Libja jkunu wkoll fuq l-aġenda. Naturalment hemm ukoll Brexit, anki fid-dawl li r-Renju Unit se jkun qed jinvoka artiklu 50 tat-Trattat tal-Unjoni Ewropea propju f'nofs il-Presidenza Maltija. Filwaqt li la darba madwar il-mejda jkollok żewġ mexxejja ta' żewġ pajjiżi differenti ma tonqos ir-referenza r-relazzjonijiet bilaterali bejn iż-żewġ naħat.